Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Isma, għax għandi naqra kurzita jien, forsi tgħinuni. Inti taf kif kienu jimxu id-dinosauri? Jew x'essejjes kienu jagħmlu? Tajt, kienu jimxu hekk ara. Lija, dak xi kelb kellu kien jimxi hekk. Ma mhux id-dinosauri. Mela allura kif kienu jimxu? Ara, ix-xjentisti intom tafu x'inhu xjentist hux? Bħal dan ara. Xjentist. Dawn jistudjaw id-dinja u dak kollu ta' ġo fiha biex nippruvaw nifhmu kif taħdem id-dinja. Dawn ix-xjentisti skoprew li jekk dinosauru kellu saqaħ kbar u b'saħħithom, allura jafu li kien jimxi passi tqal. Hekk ara. Imma skoprew ukoll li jekk dinosauru kellu saqaħ irqa' u twal, mela allura dan kien dinosauru li żgur kien jiġri ħafna. U kien jgħaddi rieħ. Imma l-ħsejjes ħadd ma jaf eżatt. Il-laħwa smajtu dak il-ħoss? Jien naħseb li d-dinosauri hekk dak il-ħoss kienu jagħmlu. Quddiem ir-razzett tetu Medi jippassiġġa. Imma żomm daqsxejn. Ta' kemm kif qed jimxi? Tgħid qed jipprova jimxi bħal qattus? Leħej, il-qtates ma jimxux hekk? Mela forsi qed jimxi bħal xi fenek? O lex fenek? Meme wkoll għandha kurżità għala qed jimxi hekk tetu? U qed tistaqsi lil tetu x'qed jagħmel. Tetu qed jgħidilhom li qed jipprattika l-mixja ta' dinożawru favorit tiegħu. Jolli siq minnhom jisabbata f'daqqa. Xbum! Jolli l-oħra u jerġa' jisabbata. Xbum! U l-art qed tirtot. Tetu qed jippretendi li hu Tyrannosaurus Rex enormi. Il-laħwa kemmu kbir. L-akbar T-Rex li qatt tinstab kien twil aktar minn karozza tal-linja u jiżen kważi daqs 2 il-infanti. Ħara, Meme qed tipprova timxi bħal tetu, bħal T-Rex. Qed timita l-passi tqal ta' tetu. Xbum! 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 Roret jgħidu tetu u Meme. F'daqqa waħda għadda xi ħaġa qisu żiffa minn ħdejhom. Il-laħwa kif għadda? Tetu qed jgħid lil Meme li dan żgur mhux xi T-Rex li għadda, daqs kemm għadda jiġri. Mela allura x'jista' jkun? Tetu qed jgħid lil Meme li dak żgur xi Velociraptor. Il-Velociraptors kienu dinożawri iżgħar u kienu jiġru ħafna. Vżum! Il-laħwa! Il-Velociraptor raġa għadda u kważi qalibhom lil tetu u lil Meme. Imma żomm ftit. Dak mhux Velociraptor kien, dak Ġiġi kien. Dinosawru wieħed. Żewġ dinosawri. 3 dinosawri. T-Rex. Velociraptor.
il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox iħobb il-fsit. Jilab ma' sħabu logħba ballun, jitajjar tajra f'ġurnata riħ. Jħobb ipinġi ħafna affarijiet sbieħ. Fesudu sawru u dinosawru li jħobb jistudja jew jaqra ktieb. Jħobb xi mixja tul il-kampanja jaqbes u jiġri bla ebda ħsieb. Jħobb igawdi xi sija baħar jew xi ġurnata jilab mal-ħbieb. Fesudu sawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jħobb jixxemmeġ ġranet kesħin, jisma' la safar jannu ħenjin, xi logħba noli sabiex jgħaddi l-ħin. Fesudu sawru u dinosawru li jħobb igawdi ħafna affarijiet. Jħobb xi logħba fuq il-kompjuter, jħobb jivvinta ħafna ġajdiet. Jħobb jiskopri affarijiet ġodda iżda fuq kollox jħobb il-fsiet. Isa, umu minn hemm, umu bil-wieqfa. Umu bil-wieqfa ħanilabu logħba flimkien. Jien se norikom u ngħidilkom isem ta' dinosawru u intom tridu tajtu kif għandi nimxi jekk hux ġbum jew iġri. Lesti? Ara ġej. L-ewwel wieħed, it-Tyrannosaurus Rex. Ejduli, kif nimxi? Tqil jew ħafif, ha? Ekku! Ġbum! Namluha flimkien? U mela, ejja namluha flimkien. Umu minn hemm, tlaqna! Ġbum! U issa raw dan, il-Velociraptor. Dan kif jimxi? Jimxi tqil jew ħafif ħafna? U żgur li ħafif dan, ha? Da tgħidx kemm kien jiġri. Tlaqna? Isu ziffa jiġri. Ħajma, il-laħwa kif jgħid, imma kemm ħadd pjaċir niċċaqlaq magħkom illum. Skoprejna li bħad-dinosauri aħna wkoll nistgħu nimxu passi tqal jew inkella niġru passi ħfief. L-importanti hu li nieħdu pjaċir u li niċċaqalqu. Narakom għall-avventura li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.